Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-persuni b'diżabilità m'għandhomx jgħaddu minn trauma ikbar minn ħaddieħor meta l-ġenituri tagħhom jiġu nieqsa. Post il-persuni b'diżabilità huwa fil-komunità. Il-punt huwa li ħajkun hemm commitment ċar ħafna li ma jkunniex laqqas każ wieħed ta' persuna b'diżabilità waħda illi tkun qiegħda f'dar tal-anzjani jew inkella fi sptar. Gvern ġdid irid li l-persuni b'diżabilità jkollhom rashom mistrieħa. Ġifieri ma naħsibx li nistgħu nserħu moħħna bis-sistema kif illum. Jien nitkellem ma' ħafna persuni b'diżabilità moħħhom mhuwiex mistrieħ. U mhix sempliċement li tgħid mela ħanitfaħħom San Vincenz, mela ħanitfaħħom xi sptar ieħor. Il-kwistjoni hija ta' kura indipendenti, kura mhux kura għajxin komunitarju kemm jista' jkun. U allura naħseb le sar ħafna jaqatmet li ma sar xejn. Sar ħafna mhuwiex biżżejjed u naħseb li prioritajiet huma żbaljati kif kien hemm flus biex jinbena parlament ġdid. Għandu jkollna il-flus biex nagħmlu din li naħseb onestament naħseb li hija rivoluzzjoni soċjali. Dwar il-proposta li l-Gvern ġdid jibda jagħmel studju tal-impatt soċjali ta' miżuri ekonomiċi maġġuri, Joseph Muscat qal li l-idea li l-Gvern jieħu deċiżjonijiet minn wara dar in-nies u wara jipprovi jiġġustifikhom mhix iktar sostenibbli. Ifisser li hija sistema li fejn il-Gvern irid jaħseb mod differenti, irid ikun lest illi rapport joħroġ kontrih. Ma jfissirx li rapport li joħroġ kontrik twaqqaf kollox, imma li jkun pubbliku u li n-nies ikunu konxi u inti tkun iktar accountable. U anzi irid tilqa' minn qabel. Dwar il-vot li l-Parlament irid jieħu fuq il-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-interni mresqa mid-deputat Franco De Bono, waqt li qal illi din il-mozzjoni tirrifletti ħafna mill-punti li kien hemm fil-mozzjoni imresqa mill-oppożizzjoni dwar dawn iż-żewġ oqsma, il-mexxej Laburista iddikjara hekk. Trid nara l-Gvern issa kif ħajvvota fil-verità għax il-mozzjoni ta' Dr. De Bono hija vot ieħor ngħid jien ta' sfiduċja f'Dr. Mifsud Bonnici mingħajr huwa espliċitu. Imma impliċitament meta jgħidlek li ma sar xejn, meta jgħidlek li kien hemm ħafna riformi illi ma sarux, hija forsi kundanna aktar ibsa milli għaddejna aħna fuq ix-xogħol ta' Dr. Mifsud Bonnici. Mistoqsi dwar il-proġett ta' Smart City, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jżomm accountable lill-Gvern dwar l-impjiegi illi ma nħolqux. Jien il-kritikajt il-Gvern mhux il-proġett aħna favorih. Anzi, morna Dubai biex nuru lill-investituri u għednilhom ġibu investiment, toqgħodux tinkwetaw jekk iġibuhx wara jew qabel l-elezzjoni, ma ġara xejn mhux ħanoħduha kontrikom, ġibu l-investiment. Jien inżomm accountable mhux l-investituri li l-obbligazzjoni kontrattwali tagħhom huma ċari, imma lill-Gvern. Il-Gvern qal li supposta dis-sena kellhom jinħolqu 5,000 ġob.